Perit, kemm importanti illi fil-post tiegħek fil-proprjetà tiegħek kemm jista' jkun jidħol dawl naturali? Fil-verità hija forsi waħda mill-iktar affarijiet importanti ġodar. Fil-fatt hija xi ħaġa li nissuġġerixxi li jiċċekkjaw anke x'in jaraw id-dar, pereżempju, forsi jaraw anke jippruvaw jaraw anke f'ħinijiet differenti. Fil-ħodu, forsi ftit iktar eżatt, ovvjament fl-għaxija ħajkun nidlam, imma ovvjament xorta taftara id-dwal ta' djar ta' maġembek, and so on, jiġifieri. U koll imbagħad fl-aħħar mill-aħħar id-dawl naturali, number one, anke fuq għadta enerġija, ovvjament iktar kien hemm iktar jidħol dawl naturali, inqas għandek bżonn dawl artifiċjali allura anke bħala konsum tad-dawl, ovvjament għandek inqas. U barra minn hekk ukoll hemm lat psikoloġiku wkoll fejn id-dawl tax-xemx, id-dawl naturali jgħin ferm iktar biex tħossok aħjar prattikament. Meta jistidnu biex tara xi proprjetà jew tibda tfassal xi proprjetà u jkollha nuqqas ta' dawl. Mbagħad intom minnaħa tagħkom x'tagħmlu? Hemm affarijiet li forsi tista' tagħmel, jien naf tkabbar it-tiegħek, jien naf. Eżatt, eżatt, jiġifieri ovvjament trid tara dejjem il-limitazzjonijiet tal-plot, tal-dar fija nfisha jew tal-appartament. Jista' jagħti l-każ li fil-verità m'hemmx post fejn tkabbar it-twieq, amma iva, jiġifieri fejn tista' ddaħħal iktar twieqi, hemm ukoll skylights, jiġifieri nipprovaw ovvjament iktar ikollok apertura kbira iktar aħjar. Imma ovvjament dik li titfisser ukoll imbagħad tittoqgħod daqsxejn attent mill-lat ta' heat gains jew aħjar ta' kemm ix-xemx tissaħħan ovvjament l-appartament x'taf kif tafu għandna s-sajf li huwa pjuttost saħħtu allura li noqogħdu attenti minn dak lat. Imma mbagħad jidu noqogħdu attenti anke mill-materjal tat-tieqa forsi double glazing, bil-films biex ovvjament neħħi dik jew tnaqqas dak il-fattur.